Ta' kuljum fiċ-ċentru ta' l-onkoloġija Serent Nimamo, il-professjonisti u ħidma sfiqa, dan speċjalment fl-aħħar sena bil-magna ġdida MR-Linac li permezz tal-kura speċjalizzata ikkurat aktar minn 200 pazjent. Din il-magna smata li tiswa 10 miljun euro finanzjata minn fondi Ewropej oriġinarjament bdiet tintuża l-aktar fuq persuni b'kanċer fil-prostata, iżda ma' żmien bdiet tingħata għal organi oħrajn. Imma tajna wkoll raġi fuq il-pulmun, fuq glanduli taż-żaq, fuq il-frixa, jiġifieri fuq il-kliwi, l-iskop tal-magra ħadd kompli tiżdied, m'għandix dubju. TVM jużar il-pons li fih qed jingħata l-kura permezz din il-magna pazjent dieħel u ieħor ħireġ. Imiltqajna mal-konsulent tal-onkoloġija Nick Refalo li spjegalna li filwaqt li s-samok għandu magni oħra ta' trattament tal-kanċer l-MR-Linac hi differenti. F'waqt li din ukoll tagħti raġġi tinkludi magħha teknoloġija oħra u li biex titħaddem hemm bżonn ta' tim magħmul minn espert mediku tal-kanċer, espert tal-fiżika u radjografu. Il-fatt li għandha l-MRI magħha jfisser għandha vantaġġ sostanzjali li inti tista' tara ġol pazjent jew ġol pazjenta waqt li qed tagħti r-raġġi. Allura inti taf fejn qed tittihom ir-raġġi. Allura di tħallik tkun iktar preċiż. Il-magni l-oħra huma diġà preċiżi, ma aħna dejjem nippruvaw inkunu kemm jista' jkun iktar u iktar preċiżi. Dr. Refalo spjega li l-preċiżjoni tfisser li tagħti doża aktar adegwata u tevita li tagħti dożi lil organi oħra. Għax inti idealment biex ma jkollok side effects jew biex timminimizza side effects l-organi li m'għandhomx bżonn raġġi trid tevita li tihom ir-raġġi. Madankollu fakkar li għalkemm it-teknoloġija f'din il-magna hija avvanzata, kull każ huwa wieħed individwali. Kulħadd ħajkollu l-esperjenza tiegħu ma jfissirx li għax fuq din il-magna ħadd ma ħajkollu problemi, qed tifinni bħal magni l-oħra hawn min b'kors ta' raġġi ma jkollu problemi ta' xejn, hawn min ikollu ftit problemi, hawn min ikollu problemi iktar. Temmi jispjega li hemm fatturi bioloġiċi li jagħmluha diffiċli wieħed jikkontrollhom.